L-MUT iddikjerat tilwima industrijali oħra mal-gvern kif issa li Robert Abela abbanduna n-negozjati mal-MCAS spiċċa staġna wkoll lill-letturi u l-istudenti tal-ITS. Dan ħabritu il-Union tal-Allima l-MUT f'istqarrija fejn spjegat li d-deċiżjoni li ħal-gvern ta' Abela meta qala il-bibien għan-negozjati tal-MCAS spiċċat ukoll ħalliet impatt negattiv mhux biss fuq l-MCAS imma anke fuq l-ITS l-Istitut tal-Istudju tat-Turiżmu. Minħabba l-fatt li l-gvern għalaq il-bibien issa għan-negozjati tal-MCAS mela awtomatikament l-ITS issa jinsab ostaġġ tad-deċiżjoni tal-gvern. U aħna llum ħirġna tilwima industrijali propju minħabba l-fatt li issa mhux biss hemm il-kwistjoni tal-MCAS imma hemm il-kwistjoni tal-ITS li qegħdin fl-istess ilma u fl-istess deċiżjoni tal-gvern kmieni din il-ġimgħa it-tnejn huma wafqin. L-MUT spjegat li l-negozjati tal-MCAS u tal-ITS jimxu b'mod parallel u għalhekk id-deċiżjoni tal-gvern ta' Abela se tkun qed taffettwa l-istudji tal-istudenti tal-ITS bl-istess mod. L-ITS ukoll ilha 3 snin biftehim kollettiv skadut u n-negozjati ilhom għaddejjin daqskemm ilhom għaddejjin dawk tal-MCAS. U l-marki ta' dawn l-istudenti qed ikunu miżmuma għax il-gvern qed jagħżel il-konfrontazzjoni minflok id-dialogu soċjali. Fid-dawn ta' dan kollu l-membri tal-ITS se tħossuhom abbandunati u dan bir-raġun. Kompli tajt l-MUT fl-istqarrija kif issa iktar minn qatt qabel mhux qed jaraw kif il-ftehim kollettiv ġdid tagħhom se jkun finalizzat fil-futur qarib.